Kellna budget bla ebda viżjoni għal gżira Awċija għaliex Għawdex għall-Gvern mhux priorità. Dan kien il-messaġġ komuni li waslu d-deputati tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u Chris Said waqt attività politika li saret fix-xara. Waqt id-diskors tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fakkar kif fil-budget li ġie ppreżentat ftit tal-ġimgħat ilu lanqas biss kien hemm kapitlu dedikat għal gżira Awċija u għalhekk dan juri li Għawdex mhuwiex priorità għall-Gvern ta' Roberta Bela. Alex Borg sostna kif il-Gvern ta' Roberta Bela reġa' nesa kompletament l-isptar ġdid f'Għawdex, proġett li ilu mwiegħed għal snin sħaħ u li kellu jsir minn Stewart. Iżda l-isptar ġdid f'Għawdex baqa' biss ħolma bil-poplu jinstera 400 miljun euro minn dan id-deal fraudolenti. 400 miljun ħbib tiegħi. 400 miljun. U lienna lilkom l-individwi jagħtikom 13 euro fil-ġimgħa. Dak huwa l-prijorità tal-Gvern li jagħti lil barrani il-miljuni u lilkom jagħtikom iċ-ċiċri biex ta' parsi jidher li huwa gvern li għandu l-polz tal-poplu fideh. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Chris Said qal li dan il-budget naqas milli jindirizza l-problemi li qed jaffaċċja pajjiżna. Problemi bħal l-esplużjoni fil-popolazzjoni, bini bla doċċ, it-traffiku u l-oli tal-ħajja, kollu kkawżat mill-politika tal-Gvern ta' Roberta Bela li mħadiċ ħsieb l-infrastruttura tal-pajjiż. Chris Said fakkar kif dwar sptar ġdid, wara serqa 400 miljun euro, il-Gvern ta' Roberta Bela qed jipprova jnessi din is-serqa billi jitkellem dwar l-arbitraġġ internazzjonali li fetħitu Stewart stess. Turija ċara li l-Gvern maħa l-ebda azzjoni fil-konfront ta' Stewart. Allum għandna l-Viċi Prim Ministru li jgħidilna l-arbitraġġ. U ma jridx jgħidilna l-arbitraġġ fuq xi xinu. Jien konvint li l-arbitraġġ fetħitu Stewart dak nafu jiġri l-arbitraġġ. Ma fetħux il-Gvern. Fetħitu Stewart. Mela Stewart l-arbitraġġ fuq xiex fetħuh. Jien konvint li fetħuh biex jieħdu l-100 miljun. Oħra ma dawk li diġa ħadu, dak li għandhom fil-kontrat, dak li firma magħhom Gvern Laburista b'mod oxxen li għandhom jieħdu jekk għal xi raġuni jew oħra tkun xi tkun jitterminawlhom il-konċessjoni. Intant waqt id-diskorsi tagħhom id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u Chris Said appellaw għal aktar investiment fil-gżira Awċija. Investiment għaqli li jipproteġġi l-karatteristiċi uniċi li tħaddan din il-gżira. Ruth Zammit għal Net News.